We are all part of one church. Aħna l-kol parti minn knisja waħda. Tayong lahat ay bahagi ng iisang simbahan. നാം എല്ലാവരും ഒരു സഭയുടെ ഭാഗമാണ്. Todos somos parte de una misma iglesia. Followers of Christ from different countries living in Malta together. We will celebrate Mass in English, led by our Archbishop, Charles Scicluna, at St. Paul's Cathedral, Mdina, on Saturday the 21st of February at 6 p.m, followed by fellowship in the Mdina Cathedral Museum. Come join us to celebrate together. ഒരുമിച്ച് ആഘോഷത്തിൽ Juntos. Magkakasama. Flimkien. Fl-isem tal-Missier, tal-Ibenu, tal-Ispiritu Santu, Amen. il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Illum il-Knisja tiċċelebra l-festa ta' San Ċirillu u San Metodju, San Ċirillu Raħeb u San Metodju Isqof. Nagħtu merħba l daw kollha li qegħdin iseguna minn fuq il-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali u l-mezzi kollha tax-xandir u niftakru f'dawn iż-żewġ qaddisin huma l-fundaturi tal-Knisja Slava. Ħadmu ħafna biex il-popli tal-Slavi hemmhekk jaslilhom il-messaġġ tal-Vanġelu. Illum ukoll niċċelebraw jum San Valentino huwa jum il-maħbubin. Biex niċċelebraw tajjeb din l-Ewkaristija tolbu ħafna Alla ta' kemm il-darba aħna nqasnieh. Nistqarla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem bl-emin u billi ħallejt mrijieti. Tija tiegħi bl-akbar, tija tiegħi għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna li Alla jista' kollox jaffrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Glorja l-Alla fl-oli ta' smewiet u paċi fl-art l-edmin ta' edha tajba. Infaħruk, nberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema, Alla missier tista' kollox. Mulej Imam waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf ta' bin il-missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja l-qattal tagħna. Int li qed fuq l-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek Lord Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, inti dawwalt il-ġnus Slavi bil-ħidma qaddisa tal-aħwa San Ċirillu u San Metodju. Dawwal qlubna bit-talim tiegħek u għamel li il-koll ikunu poplu wieħed maqut fl-istqarrija tal-fidi vera. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla, miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli.
F'dak iż-żmien Pawlu u Barnaba bil-kuraġġ kollu qalu: hekk immeħtieġ li l-kelma ta' Alla titħabbar lilkom l-ewwel billi intom qegħdin twarbuha u jidrilkom ma jistħoqilkomx il-ħajja ta' dejjem, aħna ser induru fuq il-pagani għax hekk ordnanna l-mulej. Il-pagani meta semgħu dan bdew jifirħu u jigglorifikaw il-kelma tal-mulej u dawk kollha li kienu magħżula għal ħajja ta' dejjem emnu. Hekk il-kelma tal-mulej baqgħet tinxteret mal-art kollha. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil Alla. San responsorjali, mulej fid-dinja kollha xandru il-bxara tajba. Morru flimkien, morru fid-dinja kollha xandru il-bxara tajba. Faħru l-mulej ġnus kollha, sebħuh popli kollha. Flimkien, morru fid-dinja kollha xandru il-bxara tajba. Għax kbira it-tiba tiegħu magħna, il-fedeltà tal-mulej tibqa' l dejjem. Flimkien, morru fid-dinja kollha xandru il-bxara tajba. Il-mulej ikkonsagrani biex inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin, batni inħabbar il-ħelsien lill-imjassrin. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Wara dan il-mulej għażel 72 oħra u bagħthom 2 qablu f'kull belt u post fejn kien se jmuru u qalilhom: il-ħsad huwa kbir, imma l-ħaddiema ftit. Itolbu mela sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema l-ħsad tiegħu. Morru, araw qed nibgħatkom bħal ħrief qalb lil pub. Teħdux magħkom la but, la ħorġa u lanqas qrieq, u fit-triq issellmu l-ħadd. Fid-dar fejn titlu l-ewwel għejdu s-sliem il din id-dar, u jekk fiha jkun hemm min iħobb is-sliem, jistrieħ is-sliem tagħkom fuqu. Jekk le, it-tislima tagħkom terġa' lura għandkom. Ibqgħu għandik il-familja u kulu jxorbu milli jkollhom huma għax il-ħaddiem ħaqqu ħlasu. Toqgħodux idduru minn familja għal oħra. F'kull belt li fiha tmorru jilqgħukom, kulu dak li qegħdulkom qudiemkom. Fejqu l-morda li jkun hemm u lin-nies jgħidulhom is-saltna talla waslitilkom. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Illum qed niċċelebraw din il-festa tal-San Metodju u San Ċirillu. Huma żewġ qaddisin li taw ħajjithom biex il-poplu Slav wasallu l-messaġġ tal-Vanġelu. Dak il-ftit illi huma għamlu sar u tkattar bil-ħafna. U dan huwa messaġġ qawwi ħafna għalina li naraw li il-mulej ukoll jistedinna kontinwament biex aħna inwasslu l-aħbar it-tajba kullimkien. U jien forsi jista' jkolli l-attitudni u le jiena m'iniex kapaċi. Jiena m'għandix daqshekk ħeġġa, jiena m'għandix daqshekk mezzi. Imma niftakru ftit f'mument sabiħ. Dawn batom Ġesu bat lil dawn id-disċipli
batum b'dak li kienu jafu, b'dak li kellhom. U lilna wkoll, il-kull waħda wieħed minna bis-sempliċità tal-ħajja tagħna, b'dak li aħna. Kultant anki bil-biżat tagħna, b'dak li inħossu jaqtanna qalbna. Imma dawk huma il-ftit li għandna. U dak kemm il-darba aħna inħalluh f'riġlej il-mulej u narfu nintelqu f'idejh, dak it-ftit ħajamlu ħafna. Dak li aħna naħsbu li maħniex u ma naslux għalih, il-mulej se jkattru. Niftakru ftit dakinhar li Ġesu kien għamel dak il-miraklu kbir tal-ħobs. San Mark fost l-oħrajn jgħidilna jirrakkonta dan. Meta Ġesu kellu dawn in-nies qudiemu kienu ilhom jiġru warajh u tħassarhom Ġesu għaliex Alla jinteressah milli salva il-bniedem kollu, mhux nofsu, kollu. U l-ewwel ma għamel ħsieb li dawn in-nies ikollhom xieklu. Kontrast, l-apostli qalulu kif jista' jkun nitimgħu dawn in-nies kollha. U Ġesu ma qallhomx x'mandkomx, qallhom x'għandkom. U qalulu li għandhom 7 ħobżiet u 2 ħutiet. U dawk kienu biżżejjed. Biżżejjed mhux biex temgħu dawk in-nies kollha, imma baqa. Għaliex qabel ma il-mulej ikattar, l-ewwel jaraf il-ħtiġa tagħna. U dawn in-nies, dawn iż-żewġ qaddisin, żgur li waħda mill-affarijiet li żgur għenithom u hija lotja sħiħa tagħhom. Jara l-offerta tagħna l-mulej. Hekk dawn iddedikaw ħajjithom biex dan il-poplu seta' tassew, dil-Knisja tassew setet tqum, setet tieqaf fuq anfisha u titkattar. U aħna wkoll, aħna fil-ħajja tagħna jkollna momenti sbieħ u momenti fejn aħna nistgħu waslu l-messaġġ tagħna u nkunu hekk ħerqana, attenti, ma jkollna momenti wkoll fejn naqtaw qalbna. U hemmhekk hija l-istedina tal-mulej li ntelqu f'idejh. Fejn aħna ma naslux il-grazzja tal-Alla tasal. Imma naturalment rrid jien nafda fih. Hekk nitolbu ħafna l-mulej biex jagħtina dejjem il-kuraġġ u l-għajnuna. Qegħdin fejn qegħdin li ma naqtaw qalbna xejn biex ngħidu kelma tajba, biex ngħidu kelma ta' inkoraġġiment, biex nuru kompassjoni lejn l-oħrajn u biex anki noffru ftit ħin mill-ftit minn dak li għandna, mill-ħin tagħna, bl-għajnuna tagħna, bl-attenzjoni tagħna, bil-kelma tagħna, bil-ħin, anki ftit, imma li jagħmel differenza wkoll il-dak li għaddej minn diffikultà, dak li jħoss li m'għandux daqshekk attenzjoni. Dik il-kelma tiegħek tista' tkun il-kelma li biha Ġesu ikellem il-dak il-persuna, il-dik li għaddejja minn tant diffikultà, u għalih tinżillu wasel. Hekk jalla aħna jkollna dawn l-attitudnijiet li jgħinuna ħafna biex iva nagħtu s-sem tagħna bħal ma taw dawn iż-żewġ qaddisin dedikaw ħajjithom għal dan il-poplu li aħna wkoll inħallu l-mulej ikun tassew f'homna u f'qalbna biex inwasslu il-messaġġ tiegħu ta' ferħ u ta' tama, ta' mħabba u ta' ġustizzja. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. L-aħwa qaddisin Ċirillu u Metodju kienu messaġġiera ta' paċi fost il-popli Slavi. Nitolbu l-Alla l-Missier sabiex bl-interċessjoni tagħhom jgħin li l-Knisja tkun sinjal ta' għaqda l kulħadd
Għal-knejjes insara sabiex jimpenjaw ruhom ħalli ineħħu l-firdiet ta' bejnietom nitolbu. Aqqat il-poplu tiegħek mulej. Għal-popli tal-Ewropa sabiex jiskopru fil-fidi u fil-valuri insara dak li għaqqadhom tassew nitolbu. Aqqat il-poplu tiegħek mulej. Għal-morda u għal dawk li qegħdin ibatu sabiex jarfu id-batijiet tagħhom u jaqduhom ma' dawk ta' Kristu għas-salvazzjoni tad-dinja nitolbu. Aqqat il-poplu tiegħek mulej. Għalina li qed nieħdu semm f'din l-Ewkaristija sabiex nimpenjaw ruħna li nifmu dak li niċċelebraw u ngħixuh fil-ħajja ta' kuljum nitolbu. Aqqat il-poplu tiegħek mulej. U nitolbu għal dawk li talbuna biex nitolbu għalihom biex il-mulejja tihom dak kollu għandhom bżonn bħalissa nitolbu. Aqqat il-poplu tiegħek mulej. U Alla, fil-qaddisin tiegħek, Ċirillu u Metodju, int tajtna eżempju u għamilliltinna stedina l-missjoni. Isma' nitolbuk dawn it-talbit tagħna sabiex il-Knisja taraf tinqeda bil-kelma tal-bnedmin biex twassal il-kelma tiegħek lil-ġnus kollha bi Kristu Sidna. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. O Alla li tista' kollox isma' t-talb tagħna biex is-sagrifiċċju li l-poplu tiegħek se joffrilek fil-festa ta' San Ċirillu u San Metodju ixerret fuqna d-doni tal-ħnina tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Li żoħħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-feħ il-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Ċirillu u San Metodju int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu issa ħaħa fl-erf bit-talim li u xandar u tilqa t-talb li għamillek għal-ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġu qaddisin kollha intennulek li ta' tifħir aħna u ngħidu bla edha. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismu dular mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet, birek min ġej fisem il-mulej, osanna fl-ola ta' smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati bħal ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara lik laħal kalċi, reġarat til-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu biex jorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem
id-dem li xxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħbok tilqana u nquddimek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Arċisqof tagħna Charles, Isqof Joe Letjejnu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna li nalkoll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajta dejjem, li kien mal-Verġni mqaddsom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Martri, ma' San Ġorġ Preka, ma' San Ċirillu, ma' San Metodju, ma' San Valentinu, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox li kien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew issa nitolbu. Flimkien it-talba li għallimna il-mulej tagħna Ġesu Kristu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jibda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. Daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba ħena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew tamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jasslimu laqda li jintrid fejn li tgħixu s-saltan, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi ta' Kristu lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf mulej. Mulej, ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd.
inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Iċċevejna mulej ir-ran tal-fidwa ta' dejjem, ferħanin fil-festa ta' San Ċirillu u San Metodju. Għamel li din it-qarbina mqazza tkun għalina tajnuna issa walli ġej bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, Miegħek ukoll. berikom Alla li jista' kollox, il-Missier Liben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Jekk qed tagħmel mill-aħjar li tista' u xorta qed tħossi xi ħaġa f'ħajtek mhix posta. Prova t-tenkej. Sem tal-Missier tal-Liben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna smat-tab tagħna jesejnu għafmana, glorja l-Missier Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-intijomna, għaliki smat-talb tagħna Ġesu li tweta rina tkun bniedem bħalna. Oġus tiegħi għaffinna d-nubietna ħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħina tiegħek. L-ewwel misterju tal-fer meta l-Anġu Gabriel ħabbar sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti ismewit tqaddes ismek, tiġi salt nagħtek u li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla itlob għalina mdinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina l-inti jomna għalik jismat talbtana ġesu li tbilet għalina rtikun bnidem bħanna. O ġesu tijaj għafrinna d-nubietna ħlisna minnar tal-infern. Kull ġenna l-erwih kolla speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon ta' ħina tijak. It-tini misterju tal-fer ta' Sina Marija iż-żur qariba tagħha Santa Elizabetta. Issirna li inti l-ismewit jitqaddes ismek, tiġi salt natek kull tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrina d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħannix fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulej miegħek imberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina l-inti jomna għalik jismat talbtana ġesu li twilet għalina tkun bniedem bħanna. O ġesu tijaj għafrinna d-nubietna eħlisna minnar tal-infern u l-ġena l-erwih kolla u speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon ta' ħina tijak. It-tielet misterju tal-fer ta' Sir Kristu twilet fl-art ta' Betlem. Missirna li inti f'smewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek kull tritint kif is-semek da fl-art.
Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa mberk il-frotta ġiftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa mberk il-frotta ġiftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa mberk il-frotta ġiftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa mberk il-frotta ġiftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa mberk il-frotta ġiftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa mberk il-frotta ġiftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa mberk il-frotta ġiftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa mberk il-frotta ġiftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa mberk il-frotta ġiftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa mberk il-frotta ġiftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Gloria l-Missir Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem ibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima, urina l-inti omna għalik jisma taltan il-ġesu li t-wiletanina tukum bdidem bħanna. U ġustu tijaj għafrinna d-nubietna ħelisna minn nar tal-infern u l-ġenel l-ruħ kolla, speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon ta' ħna tijak. Fir-raba misterju minn tal-fer, Tesitna Marija u San Giuseppe prezentaw il-binom ġesu fit-tempju. Missirna li inti bismewit jitqaddes ismek, tiġi salet nadek u kull trid int kif issemek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa mberk il-frotta ġiftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa mberk il-frotta ġiftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa mberk il-frotta ġiftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa mberk il-frotta ġiftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa mberk il-frotta ġiftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa mberk il-frotta ġiftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa mberk il-frotta ġiftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa mberk il-frotta ġiftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa mberk il-frotta ġiftijak
ġesum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-munajmijak, merkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġesum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missir Liben u l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina l-inti jomna, għalik jismat tal-tana ġesu l-tweritalina tkun bnidem bħanna. U ġesu tijaj għafrinna d-nubietna, nisna minna tal-infern, u l-ġenna l-erwe kolla specialment il-dawk l-aktar għandhom zon ta' ħina tijak. Fil-ħams u l-ħar misterjum tal-fer, Ġasidna Marija u San Giuseppe tilfu l-ġesu wara 3 tim sabu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missirna li inti b'smawiet jitqaddas ismek, tiġi saltnatek kull tritint kif issemek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlissna mid-deni. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-munajmijak imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-munajmijak imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-munajmijak imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-munajmijak imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-munajmijak imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-munajmijak imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-munajmijak imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-munajmijak imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-munajmijak imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-munajmijak imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missir Liben u l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Regina, slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana, slima lik li jek nejdu xaħna tulufnati li teba, ilek nitnidu għahna nibku nof f'dan u jittadmu. Ejja mela fukatatana, dawar lejna dawk lajnejn tijeku tal-ħnina, urina għardana tulufnament, il-ġesu frott imbirek tal-ġuftijek, u ħanina opija u ħelwa u Verġni Marija, skont il-fema tal-Papa. Missina li jinti b'smawit jitqaddas ismek, tiġi saltnatek kull tritint kif issemek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-munajmijak imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missir Liben u l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatijom u lej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistruma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qat tal-btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trilta qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina.
għalina. tal-ħniena, Itlob għalina. tal-grazzja talla, Itlob għalina. mit-tama, Itlob għalina. li żjed safja, Itlob għalina. li żjed nadifa, Itlob għalina. muxebba, Itlob għalina. bla teba, Itlob għalina. tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. tal-aġeb, Itlob għalina. tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. ta' min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok aqal, Itlob għalina. xebba tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok nina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta malla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob kien għalina. tal-midinbin, Itlob għalina. faraġġ tal-imniktin, Itlob għalina. faraġġ tal-migranti, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju Muqaddes, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. għaruf tala li tneħħi d-nubit tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. għaruf tala li tneħħi d-nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. għaruf tala li tneħħi d-nubit tad-dinja, Ħenna lina itlob għalina għaddijsom malla, biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. għati li inna għaddija tijek mali għalla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa firruħ il-ġisem u bl-interċessjoni tal-mqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejaq tissa u ngawdu li ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-qtajja tas-sema idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġarrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. Talba l-San Giuseppe, slim għalik, ħarries tal-feddej, arus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek l-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, mijek Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll, mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja, l-ħniena u l-kuraġġ, u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Tirrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazzju Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. San Cirillu, San Metodju, Itolbu għalina. intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu l-Alla għalina. nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtina t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li jmun misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li ħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem għaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbirom ta' Alla Marija Santisma, imbirek għal-imqazza u mukulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu gloris tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek għall-aflanġi u l-qaddisin kollha tiegħu.